Il-warn of senari tajjeb insel milkom nil-akom għal-program iħor in-nisa li l-kom it-semmi RTK 103 nispera li għandkom kelkom ġurnata tajba għek forsi sa t xejn iktar il-ġena li xedin ranet il-bot mil-festi tal-milit u forsi fad -l -l la u l li l-kom ftit għadilem u u għandkom l-opportunita li t-isimawna fil li sejrin minn post għal-liħor. Illu mandi Personalità mill-aktar interessanti, din il-mara li għandi il lum hija mara li taf l-eruq ta' dan l-istazzjon għanajdu hekk il-bidu ta' dan l-istazzjon ta' RTK 103 lum il-ġurnata ma kif konna nafuh qabel pala RTK Radio, għaliex flimkien miegħi lum għandi lil Sonja Young. Sonja! Sallim lek, Kif aħna? Zgur you know... mandek għandek bżon talib dan traduzzjoni. Għallix, <laughs> naf li jem ħafna semmija ta' RTK 103 li li l jafuk li mill-leħen tijak zguru sinonimu madan l-istazzjon u li liħdu għosti semawk. Grazzi, tadaw il-komplimenti e, kolla. Artike, ovjament, jaff il-bidu tal-karriera ti għaj fi xandir. Allora, dak il-post il speċjali ikun ġofija naħseppu jibqa ġofija jimut ġofija. Um, Artikej ħafna opportunitajiet, artikajtani um, skop li insib dak li verament inħob mill fħajti, u forsi ġi u kol blaħsib. Um, allora, nir ingrazja l-bambin għalli xkultant jiena l-motor fran Frank, mm. kienet dejjem li everything happens for a reason. Eko. Mm. U um, kultant jiġru affarijiet fil-ħajja tijak li tibda jew toħodhom bigbar, kbar jew pereżempju jiena qabel kont kelli ġobal l-qalbi kont ground staff, ground hostess mal Qabel okay, ma bdejt ix-xandar. Qabel ma bdejt in-xandar. Umbat um, meta spiċajt mill-ermol ta' kelli li tifel mm -hmm. uh, taf kif aħna n-nisa meta nidraw naħdmu uh, n-sibu mm -hmm. uh, biex n d-dar il-ħin mm -hmm. kollu. U um, fit-tifel umbat s-sibt xol ta' personal assistant. Mm -hmm. uh, pero għatma' ma kont nħosni li dak u għaxxol ti għaj, specialment meta nqablu mal-ground staff, għaxina ground staff kelli nitla għali xaħna fi żmien jina zewiċ fil-79 u fil-79 n-nisa żewġin li kunu jaħdmu, sa' kemma jkunx mal privat kienu jridu jirriżenjaw. Kiena ġifiri d-illahwa din kam interesanti, bil-forsi, sa' mandatorja li Ma tistax toqot, jekk iż-żewiċ t-tirriżenja jekinu per state il-body jowin kella tkun taħdem mal-gvern. Ora. Għazmin. Għasnuħol muħallu. Għazat l-affarijiet jimbidlu totalment. Illa huwa xpunt ġib kli. fil-fat meta z-zewiċ, t-umbat naftit temporani, imma umbat għalulna li se kollom iwaqfuna. Allora, jissi ħatta bi kbira, Nipki niftakar, speċi għalix... Tħossu kisek maċċandek missjoni f'ħajtek għad, di fħampoġu? Eħe, għalix, jena t-tibta b'nidma, li naħseb il-xolujietti għaj, nħobbom għalix meta jkunu mannis. Allora naħseb il-fat li jumbat spiċċajt f'uffiċċju fuffiċju kelli ċertu responsabiltajiet, all right, Ma ma l istess ma nafx, l-ermol ta' konna tintaqa ma' n-nis, tintaqa ma' l-passiġiri, tistatejn l-passiġiri fil-mot tijak. U naħseb dejjem um, xaqġejjem um, nis differenti għat um, tiltaqa ma' u mux kull ġurnata jgħal l-istess pal U li għannek sabiħ li xoħ li tlaqt l-lum għada mus sessibu ecco, ecco. għem. Mentri fu fitxju għak inti għandek xoħ. Ovvijament, għem sessibu U jkollok esperienzi biħ. Mal-passiġiri esperienzi unici najt jien. E forsi iktar u dimin semilek esperienza li li, bikietni kważi kważi. Allora, il-fat li kontinkum ma n-nis, s-istatajn n-nis, jien nitħola li jom. Imma mm -hmm. dak huwa li jagħmel li għamle kif tgħid li titħola li titħola lihom mhux titħola l xi papra ta' jew li titħola lihom biex Ekku hux hekk. fil fat jekk jekk nista' nibda b'dan l-anedotu du l Darba niftakar aħna l-ermul ta' konna niltaqgħu mal passiġiri u niċċanniljawhom, naraw xi kollhom bżonn u d-dina ġitt mara li kellha tarbija ta' twelit u jiena stajt nara li din mara m'għandix esperjenza ta' baby. U ta' d nizajra ġifirin. U l-qasinti ma konċa dekom? ma konċa d-njom. Ma kienet t-tidera anka mod kif t bit-tarbija. U din insomma t-tilat nispandek bżon xijajnu għat għan għabżek il-kju, insomma mort, tenta bil-bagali, l-kju. U bħad dibdit tibki xċara għalek? Għalt li għaxina li il-papa kien minna li li sejja naħdem dak izmin ma kienx pallum. Għalt li minna li li sejja naħdem sitxu l-Ingilterra mentri mor tal-li xkont pregnant il-papa tijaj naħra u speċi bord biex nġib biex ikolli dal-baby. Għalt li u fl-istessin għalt li għem s barra jidbarra jistennewni għaxek jaraw li li hirġa bil-baby. U jkunem il-familjari tijaj, għalt li speċi u di tibki, tibki, tibki. Dil il-bara, long story short, um, biset il-di li safti tilo, kont uh -huh. għandi ma nafxix tifla jew Jien provajt naqbat il-dun Victor Grek, dak izmin ma kienxaw mobiles, bxi mot wasalt Victor Grek, għatlu smatlu għaluli li kellmu kelmu u din il-mara edha miħaj. U um, tatuli dal-baby, tatni l-tarbija, uh -huh. tatni basket zaħir li kella ġifiri bil ber minimum. Zmanijat, o, u ħrix tant is-sorijiet u tajtom dal-baby. Sada tant dan kien way back naħseb xi 78-79 bak iż Għadda żmien twal u darba minnhom niltaqa' u din leħqet qalt li għandu oħta u qalt li min u jinkotna fil naf il-oħta. snin twal. U um, nil-taqa madal persuna U għalli, għalli għandi joħti, għalli taf bini joħti, għalli u kol kiena taħdem ma' airline. Għatlu ġifiri, għatlu, anyway. Tajt li xli kien istess. Kienet toħta, kiena t-oħtu u kol. U jina puttu tu għentu together, u maddejt najt għara darstin kolla. Għatlu għallu l-inti kelle koħto, kiena ċizmin l-Ingilterra, għalli tafa, għatlu jiva għatlu meta ġit minn barra. Il-għajta u għenta bil-bagalji, bittar

تف ليه انت في اللي كنا نقوله وماتبردك سنين كل ما نحسب الدوشي 15 سنه اجي فيني ودي في مخي برجه ارى انا ارى الكاريرات اياك فش وصلتك قولي عملت ذاك الباستا جيت لي انت من غير ما من من ما كنت عارفتي عندها بزون لاين ونا أه. U mbaħt irġajt il-tajt maħom, tafx najt dan kollu jena, ġifirir, minn kaj li danu għafi s sebajniet u ma kunx jazisti social media, xorta wahda id-destin kallu jirġaj laqakom. Ekku. Ġifir dan għamiltu verament, Naf miraklu naħseb biex jirġaj. Najdek l-emozjoni li ħassejt, meta sirt naf li tarbija reġet maħom maħja, ek, jgħja li inspiegabli. ħafna, inspiegabli, unika. Vera, eh, kellek Li li nissa parti mill mil, mil kariratijak fil-pala fil, cabin crew, ground crew. Umbat, kif kif wasalt, kif bdiet l-esperienza għawnek, għak għonek, ġo RTK? Bdiet, kif għetlek pala personal assistant uh -huh. u um, darba. Għawnek oh no. stess. No. Le, kont kienet meets the boning factory. Uh -huh. U um, uh, kienem xie, għetna et, għal-gazzetti li kienu jġibunna ta' kurjum u kienem uh, l-applikazzjonijiet għal radio tal-Knisja. U jien sakar bort, id-dar u għetlu il-raġel għetlu smatlu għaw għaw applikazzjoni tal-kontinuity announcers għalli u sifin ċajtir għafna għalli għatlu għotajt il-Rosario minn Florida Bellagia għatlu għatlu għifimni għatlu il-Rosario minn Florida Bellagia għan deja najdu għajmin minn l-imitu għatlu pero naraw nara xoffri bħala xoll Applikajt tal continuity announcer, ġejta s l interviews insomma, kienem niftakar Polattard għal-jaxfirlu, kienem David Azzopardi, u kienem Father Joe Burch. U n kienu tliet tlet pilastri, t-tlet personalitajiet, nistaw najdu. Għafi, l għafi, l U għamilt għamilt dan il anyway, u batu għalija biex nibda bħala kontinuity għana għusen, ma so karma l-irċivejt l-itra, tila unizla t-tara, fuqi, u ma kon nafu xsejkun il-kontenut, sa’dattant. tant, u meta ġejna kienaw u Susan għal-Afrila uh -huh. li il kollega ti għaj, ovvijament għal-Alsin Twal, kien u Mary Grek, um, David Azzopardi kien immens ta' U b'dejt bħala kontinuity jenna, kienu erba, konna erba, kellum oh ħafna applications, imma oh em, kellum uvjament jis listjaw, list yaw, mm -hmm. u jien kont wahda minnom. U minnem b'dejt part-time announcer, għalora mm -hmm. kont right. fil-ħodu kont uh, naħdem par part, għaxum bat part-time, b'dejt naħdem mm part-time -hmm. il-the factory, u għalkem... Um, bħala xogħol kien amministrattiv u kelli ħafna responsabilità imma ma, ma kienx is sodisfazzjon li per eżempju saftit qabel kien itini l-ermolta. Mm -hmm. U bdejt um, l artikej L-RTK ftit wara id-dejja tumba tovjo ta' ġbejt nara differenza bejn il-sodisfazzjon li t-ikxol għal-iħor u id-deċidejt raġel għal-iħis maħi id-deċidijin t-iġit ta' il-soldu d-dej kumplika l-affarijiet għax nejdu għakifini jint ta' fili, ma tkun mizzewġa. Jek ma' jkollokx l-appoċ tal-raġel, U tal-familja fdal dal-kas il-mammi ti għaj u l-kunjata ma taħdim xumba il kontinuitu to announcing kien fil-axija. Istra, fil-axija konna namlu. Għalli kien il-part-time ti għaj? il-part-time. U d-deċidejt insomma li nitlaq minn fil Ma li ġejt, dakin li tlaq t-laħħar ġurnata ti għaj. Bix xorta qabel.

Għat għalli t-tħajjar ta' mill għaw t let sanari. U jindak il-ħimp għaj, this is too good to be to true, speċi xaħġa li jind. Għalli speċi kollok xoll administrativ, tkun, tkun ma Silvana jew David, u uh -huh. speċi u bdej u minem. Oh. minem. Unbad um bdejt full-time sena wara. U now going back, unbad um għal il no, sena. Kważi 29 sena. 29 sena, kwasi. U majqatman għafni najt u fxidweja sejra xol. Waqt li jattitkellem, ġoni ħafna punti interessanti għaparti dik il-motto tijak li everything happens for a reason. Il-fat, kemm inti persona li ta'mel dak li tħoss u ju what what you you U U importanti li... Aħna n-nisa, kullħat il l-bnidem jgħamil verament dak li jħob. Għal-ġġilli n frutina, Sonja, li namlu xaħġa, isna isna moturi, jisna magna, u nitilfu s-sens u l iskop ta' x s-sodisfazzjon u għal-fejn għedin Ta' Ek, ti provat wassal dan il-messag li l-tfal tiegħek li l-neputiet għak, li ta' Forsi ħafna l-argumenti kontra li jġu jgħidu l-ek ma' ikun ma' nitlaq minna r li ġillum biex t-laħħa. Kif kif ti provat li jina najt? Jina najt, jien per eżempju, jek inti k'eżempju, um, it-tifel. It-tifel mot biddel karriera imma dak kien għadu jistudja. <imit> Allura ma kien sekk gravi biex ngħidu hekk għaliex kont għadek tistudja, kien hemm l-istipendju, sajna ħafna. <imit> Allura daka misma l-filosofija fejn qabel qatt ma kien jaf t jagħmel misma l-filosofija llum għandu d-dottorat fil-filosofija il lecture l-università, it-tifla believe it or not. L-ewwel kienet all set biex tagħmel PE. U mill-PE misset mal klassi u moġbitix il-klassi. U mbagħad daħlet tal banking and finance. Issa, Issa xi tobbu il banking and finance minn xi erba' sinilu law. Għalt li mamma, għalt li għetni m kors għal tin il-psikoterapija. U jiena bdejt ngħid banking and finance, psikoterapija. Il-bażi hemm kella bażi f'xi f'xi li kella, imma ovvjament dik differenti anka anka l-istudju Għalti ma xtaħseb għal tliex jien għalti meta nigradu għalti ħajkolli xi 38 sena għatla sow, għatla jekk kien iħolma tiegħek follow it, unba taħseb ma ta' tiġi għalija. Għatlax inkellek ma ta' ħat ispiċċa. U għomrok tejt għara kem jien xtaqt namelek. U issa t-stulej, ta' xint ta' ċertu għeta, ċertu impenji mbat. Ekku. bit-fijġ. U l ġifir il kważi waslet biex t-gradwa, jek għalla mna minna u t u nejdlek li sabet li l-annifisa, F'dan il-kors. F'dan il-kors. l ewwel daħlet għal-psychology, għamba tamlet, issa għed il-masters fil-psikoterapija. Ġifiri, daqsek ikollu ġranet, ikollu ġranet, meta tajd li, speċi forsi neħeljien, li imma dawk u maġranet fejn jieġu fuq kullħat, jina najt, inti dejjem ħajkollu ġranet fej id-dinja jew il-ħajja tkun overwhelming, issa so l-skills jew lodot huma Li bnidem juza lodot li kuna kwista matul il-ħajja tijaw biex jelab dak li għetjamela diffiċ li għalieħ. Tifmu dak li ju diffiċli li għalieħ, te u ta'ħdem fuq. Jina li għazdijem għahdin. Tajtna r-reċetta naħseb ta' kif għanna neħxu l-ħajja. U semmej ċaħġa li jisuma dwarna, edin fuq dan il-sens. Milux kontu kollet nitkellem ma' mistiedna tiegħi u edna. Lillum il-ġurnata jisna tlifna lifna sens li nuħolmu anka mitfaltana. Itfali jisna qatadna nħallu għom liberi li nħolmu tal eta tal tal-tal-moħ tal-taqqa taħħom, u t-naqqas naħseb mil-kreativita, mil-pieċir fil-ħajja. Naxsepp liktar problema l-lum i li itfali muxet nħallu għom, dakinar kelli fil-program kelli psikologa mija, li muxet nħallu they get bored. Għax -hmm. inti meta tkun waħdek and yani you're bored, il-kreativita il moħħu jibda jaħdem u, mm -hmm. u għandek ċans iktar il-lum mobile tablet. Mm -hmm. Issa <im> kilħin kollu t-tamel xaħġa, l-għura inti inqas ħatkun kreativ. U inqas ħat kif ħampoġġija, inqas ħat il-fat li jahes, speċi kif xa noħlo, ħaġa li li ta' is sodisfazzjon. Dawn farijiet li kultan tikunu superficiali, eti jibeduna mill-kapaċità ta'na li aħna noħolqu dak li joġobna. I-komplikata, pero taħseb fuqa. u l appel il messaġġ li li nisa li għedin jisegwuna l-lumma li xnaf li ħafna nisa jisegwuna, ma minn kjer dan il-program jismu n-nisa naf li jemmu kol irġil li kunu għedin da kol li ridun waslu minn program bħal dawn li għajjan ħallu, kull mara li kolli toffri xaħġa differenti, ġifiri dini għaxaħġa li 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 vera zomni għaddeja, għalix kull persuna kull età toffri lek jinnaf it-tibħa tal-ħajja taħħa, dik il-lodda tal-ħajja taħħa U dak li r waslu li forsi minn intervista, buħet ma juhu xejmu minn l-intervistora t-istat juhu x Illum dan forsi għan waslu minn għan t-svonia, uħolmu imxu għara l tal-ħajata tagħkom għaliex l-ħajja jgħasi. il fil jina t-faltat t-tifel jgħidu li nanna problem solver. Għaliex jien ngħidilhom. l-għom, li jiġi għoddimkom, t-istaw taħd Ħafna drabi, jina insa is saxħa forsi le. Għax is saxħa kultant jiġi fuq ek kondizjonijiet li, kondizjoni li uh, mandekx kontrol fuq. Mm -hmm. Imma naħseb kull ħaġa li, li, li tista timmaġina, tista taħdem fuqa u tipprova sib soluzzjoni, jew inkella l-aħjar soluzzjoni mm -hmm. li ħat kiddek l-inqas. Għax d-dana fil-ħajja njidwa kifini. Għandek il-tajjeb, għandek il-ħazin, sej kollok il-problemi. Per esempio, jien issa fil-ċuħiti għetnajt problemi ma għax n-bandi għax n darba mortu għalli maturità. Maturità. Eko, eko, eko. Imma jiennajt, kwallin kuħħġa li tiġi uddimek tista taħzel. Jow li tħallija talmek u l u taħdem fuq dak li għaddejt minnu biex ma terġax tġrilek. Mm Jew inkella, ħatot, tewden, wara ġġarali, u tibki xortik, wahda mizzewċ affarijiet, mela jinn nazel li naħdem fuq dak li għandi u dimi, u niprofa, kemm jistajkun. Insolvi, jew naħdem fuq dak li għandu għoddimi, naf li għanna rastratta. Imma taqtiħu li tista minn kwalunkwe situazzjoni. Eżat, u kwalunkwe situazzjoni li zet uffri l uffort opportunita biex t-gber. Ma lekk il motto għak japplika għafna. Ika li x-temmen li anka minn xaġa negattiva, forsi, u li dak il-ħin tibda tara bħala xaġa vera t-ila u li id il-dinja, għalik, imma ftit ġranet, ftit ċur wara, toħroġ il-frott minna. Ekku. Jek tevalwa. U naħseb li inti dak il-ħin li tkun ħad deċizjoni, forsi l-bibin tibda tarru ma l-uqin. Għalix inti tibda jgħi ħad deċiżjoni tajba ma jina għat namil, tajjeb me għat sew, u mat meta tibda t u taħdem b'mod iktar kalm, emmek tibda tara li. Eh, eh, eh. Kollo xa tiġi. f'postu. Danna jina fil-kina mżmin, meta kontadni fil-fat. Meta kelli il-raġel bil kanser fi 2005, kelli il-mami kien għadda ta' heart attack, ġifiri kienet kważi kważi, mux kważi kważi, għaluli biex nuħdila l lbiz biex kefnu għagġi vidi, għaske kienet għazin, tengod il-mami il-piljat, sifi kellu jibda l-kimo, għarra t-istat immaġinani kif ħajja kien ta' heart attack u koll, f għara, u tengod il-management għonek kien wara jaffna, ġifiri, mm kienu jaffu kemm pero meta beda il-kimo, il, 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 il sif niftakar. Mm -hmm. um, Waħda mill-affarijiet li jiena jajt fija kienet li dar raġel se u li speċi l-kanser bus se u li issa jrit jibda mill kimoterapi, jrit jgħamil t 30, dak izbin konna nitru l-erba u juhroċi il-ġima mill-isptar mm -hmm. u bdejt nara d-dinja Et taqa' fuq hija xi bogħod kienu qed jagħmlu wieħed qed l levels, wieħed kien l-università qed jagħmel it-teżi, u l-oħra kienet qed levels, għallu għin kifħan kampa Pa' U niftakar kien hemm Menispiteri għalhaħfirlu li jina kont inħobbu, għadni inħobbu, raġel fuq l irġilu niftakar kien juqot viċin tal-isptar fejn Stephen u kien jħorċa l u kien iġi għara sifin U darba għatlu għatlu s-sbiteri għatlu għan r-rizenja. Għalli l-eta, għalli mux senħalik t-r-rizenja. Għatlu mux Il-vizjoni t-għu. għani naħdem u jek jimut, għalli u jek ma jimutx. Mela. Għalli jek ma jimutx taħmel, għalli inti li kien għalik, kważi kważi torqot l-artikej. Mela. Għalli mbat għalli ħajdispeċi kal-omrok, għalli għalli xovjament, U dak no. il-persuna kien il personal saqsik dik il-mistoqsija u ġabek, jise, ah, ħana ha, jidu. Ekku. Sonja, għammurru għal-waqfa għasira ta' reklami, eżattament kif neġulura nkomplu bil-program tal-lum in nisa Ibqaw maħna. Lura l-waqt il program in-nisa grazzi li għedin issegwuna segwuna li l ta' RTK 103 qabel man komplu bl-intervista tal-lum fl-imkien ma' Sonja Jang nix fil-platforms ta' social media ta' għana fuq Facebook, fuq kol, fuq Instagram, emmek tistaw s-sibu, RTK tistaw RTK 103 u s-segwu kollu li nkunu għedin intellaw minn ġima' għall-ohra. Għal-dawk forsi li ma' laħqux dan il-programm mil-bidu, għandkom il-ċans li terġaw t dan il-programm fl ħin li tridu, mux dan biss il-kollezzjoni kollha tal-programmi li xandru fuq RTK 103 permezz ta' Spotify. Li tistaw tnizluha fuq l-smartphones ta'kom u hemmhekk tisimgħu il-programmi kollha fil-ħin u fil kumdita ta'kom li ta'kom issemmija. Sonja, inti bdejt il-karriera tiegħek ta' xandara kważi ma nafx kemm issa 35 seni ilu ħar 92. se. Ġifiri jiġu. Malli fetaħ l-RTK. Eżatt, xi 32 senilu. Matul din il-mixja tijak bħala xandara, kellek momenti li ma kellekx għabel morna reklami semmejt li meta kellek il-raġel daqxin ma jiflax, kienu kollok momenti fejn ma tibdiġ taraċar. Mm -hmm. Samadana kollu, xorta wahda kont kontrittiġi għawnek, il-xandar bid-bissima, bil-pozittivita lix en barra in-nies rridu jisimaw xi ħaġa ma rridux jisimgħu twejja. Kienet faċli kien l-onet kien ikollok minn daw il-mumenti jew irridu kien Kul-jum, kuljum. Kuljum. Però b'xorti tajba kif lek fil-bidu. L-appoġġ tar-raġel kien jagħmel li kuraġġ. Allura pereżempju kien jgħidli titlaqx, titlaqx, imma jinkon determinata li rrit nitlaq minħabba fih. Allura kont istinam il-kuraċ u najt, orrejt, għammur iċxol il-missidna ta'na fil-programmi taf kif tiġi, t-taqqa spiss, ħafna minnom saru jisiru ħbib tijak. U kont minn jaf kem kont nirrakkuntalom u l-kimo u kif għed kiddu, ħagġa oħra jow ma t-kiddu, jew nitkellem u niftaħ qalbi. U minn jaf il-darba, nitħol program fil-għet nibki, fil-inġeb bħċuftejja. U nisħħa. Għanna mill-program. Isek, isek tal-jena. Pero eħe, l-għol nezzja tajjeb għalix inti taqta. Inti emmek għandek il-me time. Kien koll il-me time fejn jien etna li jena rasi mill-problemi ta' kuljum li kienu ħafna dak Li forsi għunjek minnet jismana najdlu bis li jiena kont persuna li naħseb xnistan għamel, dejjem naħseb li xnistan għamel għal U ma konċnem nemmen ħafna fil time. U dik waslet biex umbat waqt dal-stress kollu li kelli b'dak iż-żminijiet ftit wara light. Ġifieri meta mitet għax imbagħad sifin tengod għadda l-kimo, għamel sit konna kifet l-ekni tħlu l-isptar l-erba nħorġu l ġima Sadat tant l-erba kont nidħol miegħu l ġima kien jiġi li overħuħ U jina niġi nagħmel il-programm. Lajnuna u s-support. U il-ġimgħa u mbagħad nerġa' mur ħdejħu noħorġu l Il-management kif għetlek kien vera jissaport jani dak iżmien lix, ovjament kieku ma kienu xifmu ma konċna namela laqqas bħala xogħol. Imma jienu bat kon naħdem ħafna, jek kienu programmi per eżempju kon nipreparom id-dar biex meta niġi għawnek kemm ikoll ta' xina waħda naqra inħob kollox eżatt, allura kont naħdem ħafna d-dar ukoll pero l-management kien jafuli, kien japprezza li l-għamil. Allora jisni, eħekon najt imna matlaċ. matlaċ. Għalix kif għalli mani, għadda zmin si final għarċet talla bida jieġi għall ħjar, u meta ġajt batti rutina, bdejt najt sakki kutlaċ jien. Għalix kien jien dejem najt, kelli xoħlu, nir-ingrazzja l-bambin, li kelli xoħlu għal-dawk id 29 sena li kien xoll imma kien hobby. Ekku. Kiku jien musen kampa full-time xoll, full-time work fil-axija. Ah, fil-ħodu, fil skużani. u um, namel part-time xandir, zgur Kienet... li ma kon sen kampa bil-familja. kien naħseb. Kienet il-bilanċ l-ideali. Ezzattament. Fil-bidu semmejt li jinti bdejt pala continuity announcer u għawnek jiena nir-ingrazzja għal bidu tija li xnaħseb diftit minn li għafu Sonja kienet il-persuna li jiena bdejt għal-karriera fuq xandir l-dinja l-ewel sena li jett namel uffiċjalment program fuq il-radio. Tajib ħafna. Pero bdejt u ma RTK pala continuity announcer u għet semmi li jinti vera preċiza li xnifu niftakar, meta kont niġi għaw kont insib kollox perfettu, kollox eżattu l-est. Ġifiri, verament, enti id-dedikazzjoni tijak u koll, mux għalik gbista kont għamila, imman naħseb għal kollegi ta' madwari, kont you make sure ħad, kont tkun trid tkun fiċċert li qed iżżomm ambjent iggalbat u għazzettat, ta' man sejħu lajk. forsi ħammur qabel nieħu spunt minn dak li l-iktar li kont nieħu gost, jina kelli kont umbat bizmin, ovvjament, ġejt responsabli mill-announcer li kena, l-għak kontu xie zetta li u xaġi, insom. Pero kienet esperienza U meta jiġu, meta kenni konna call for applications, kont niftakar. Meta għamilt l-ħodi xin jien, niftakar tħalt l-Istitut Kattoliku, kienem mewġenju bal-dakkino. U dak izmin ta' unna xin, anka bil-Taljanu, bil-Franċis, u niftakar l-ewġenju għatlu, għatlu ma konċnafu, dakizmin, tħal tal-lo diċin. U bat għalli, għalli u jent għalli jaktafu l-Franċis, għalli għamila, u niftakar kienem kelma, ma tanċ konċerta minna, ktibta fuq id-dija biex nipronunzja tajjeb. U kik u ma kienx il-kuraċ li għamilija dak ġenju dakizmin, naħseb li kon ta' taf titqalbi per ma kelli ċesperienza. Allora jien dik dejjem żammejta f'moħħi. Li sew jekk jiġi xi ħadd li jkun għadu ġdid u tara jew inkella jirtu ta' jiġru daw. I ma jkunux jafu x'qed jiġri minti eħe jiġrulek. U meta kont nagħmel l-auditions dejjem kont inżomm f'moħħi, pereżempju anke jekk nara possibilità vuċi, għax inti ovvjament l-ewwel ma tittara l vuċi um, Jekk kont nara il-persuna il li qiegħda ċitata imma hemm um, she's promising. Uh -huh. Allora kont niprova ħutej koħra, uh -huh. per eżempju, taf, <laughs> u kont nagħmilhom nipprova noħodhom jien ir-recordings uh -huh. għaliex biex ma jkunx hemm forsi t-tekniku u dak li jkun jiddej għaxina kun t Kont nħossli, kont nħossli, in asma jkun hemm nis, dak li jkun ma jkun eċitat. Kont, eħe, nħobbu bħala xogħol. U inti semmejt, inti tipprovdi support system għan nista madwarek, immenti u koll fil-ħajja tijak, sibt min jgħinek, sibt support system din hija xi ħaġa li li tintiret ħana id lek. Ġifieri, jekk inti iktar kemm tagħti iktar ħatirġi vilura u naħseb ilkoll kemm aħna ngħixu f'soċjetà flimkien u din għandna bżon li nitalmuha iktar li kulħadd bżonn xulxin u ħafna. Aħna lkoll kemm aħna katina, ġifiri. Fil-fatt jiena meta meta kien kolli bżon lajnuna, il-mami kont insip il-mami, il-lum insipli li l nifsi, namel li s affarijiet li qabel konnejt, ma l-mami kifini, jisa mandiġ ħajja taħħa u teċa lija kważi u U jien forsi kon iġi ktar bżonna li l-mami, imma il-lum li l nifsi, li dak li kienet tamel il-mami, għamil, għetnamlu jien il-lum, u għamiltu għanka meta talaw it fal per reżempju jien, wahda minn dawk l-omijiet, li specialment it-tifla li kella katina taħbib, ġifiri ma jispicċaqat, minn jaf kamil darba, konnejdila isma, għabdu, per reżempju teksi, minn ħagġa l-ohra għetnamdu. Konedla, per eżempju, għabdu taxi u kalla ċempilli un iġi għalikom. Pero xkienu jgħamli, għabdu taxi u t-nejn. Flokki t-ġitor kienu jispicċaw xie 6-8 tħibib. Fil-box room kelli ħafna saqqiet. Stifat il-esti. U jgħabdu għu maħna kien ikonna l-kamera malu għata għana jgħu s Pero fil-bidu, ġifiri, ġilli ma kienix il-kamera malu u Xorta n-sib xie 6-8 minnis. Rridin fil-kamera taħħa. Pero jien għatmaddejat. Għalli xin kont najt li jisma Daw edinem mal xurxin Daw edinem support għal xurxin Ma kif ġejna li għad Vera, veru, għal support system Daf u Aħjar jiġu hemm u jinnna fil-ħib tagħha min huma milli ma nafx ma' min qiegħda ma marret, kelli ħbib tijaj li jgħidu li mela maħal, ifimni kien ikun hemm żmien meta sifi li jgħidu għall-inqas. Le, l-sifi kien jgħidu għall-inqas jgħidu la tejd biex jien ma mux, ma nitħorx fil-main bathroom per eżempju, nitħorx fil-ansuid biss, ta' zgur, għal-ġum. Imma ifimni mbaċ, dana diċenti konna nkunu, imma jien gbirt u kibreti, naf minu ma ħbib taħħa, ħbib ma jaqbdu jiġu, ġifiri, emmek, s-sibtruħi, namel kif kienet tamel il-mami meta birżeb uġa kullħat kien jiġi, misis ma muħandek xaġi tajba li kell il-ħbib tijaj jaqbdu jiftħu l-fridġu jiklu. Ġifiri, dissens ta' komunita, pero tafxet n-nota, Sonja, jinti l irtirata, għade kattiva ta' fil soċjetà sa' nishtiq li naqbdu ftitu kol dwar dak l-aspet. Pero meta kelli mistidna uħra li nsermi la' minna unek il-mari, tejn ħafna fil-diakonija, tal-knisi fid diakonat em fasċa ta' nisa, ta' leta' jittakom, ġifri minn ma' t-deħax ta' minn 60 sena l-fuq. Fejn, minn kollati, fis kollati, ta' kollati, Komunità ġifiri, ta' mux dik il ftejma antik li nifmu jiskom xie grupp partikolari li t il fuq il-suntirjo. Li ten ħafna li u ten li li liħor. U jisna aħna iż tal-lum il-ġurnata, dan is sens edin il fuq Naxsepp li mann ħin. Eħe. Imma laqasinti, soni ma kellek jindak izmin, għallix dejem kon taħdem, dejem kon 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 Francesca, kon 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 aħna fi zminna forsi li konna iktar l ma nafx xe tajjeb ta' din, konna iktar l-essi ftit. Is-sorra li ħafna drabi il-mara kienet l ċedi, għalix d breadwinner kien ikun ir raġel Iġi fil il-raġel ftit kien ikollu ċans li ħajjaqa part-time, jew ħajaqa b-reduced hours, jien niftakar, meta ġini xol li semmejt lek li kont PA li kien ħaj kolli paga literalment triplu tal li jina għazilt li nipqa fej kont għali il-ħinijiet kienu se jkunu twal ħafna biex unbat imur għat tifel fxil sitta s fil unbat imur l għad dar dak izmin kien t tifel bis iġi firi il-lum għalikum jantkom karri għalit kunu studijajtu għamiltu dak kolla Minn kejja il-lajnunit kolla li għandkom, xorta u diffiċli fċertu aspetti li s-sibu. għad Veru. Ġveri d-dien, n kisek, kisek, għommi l-realtaj, anka l-fat, minn li għanna support systems. U muxkul ħat għandu support systems, din il-ġenidu għaw kol. Għafna u jahdmu kol. ġurnata għafna ġenituri jahdmu kol. Min kie għadan xorta wahda jisnu jisna kontinuament nisħlu f'dik il nażba ta' gilt, ha? li jisna ridun laħu ma' kullħat, imma għatmuħna namlu bizzejed, Imma ħana dik il-gilt minn dejem imkienet, eh? per fi zminna, fi zmini, niftakar li kienu kważi konna għadna f'dik il-mentalita' għadna Għadna fil-change over. Allura kienu, speċi, għadħalli t inti biex t-bananna, biex t-mur taħdem. Allura inti id-dahluq fċertu emozjonijiet li inti t ma jqetna għamil sew, imma jina jqetni traħskurom l-ulidi imma fl-istess it tfal naħseb li dur-dur minn dak kollu li għamilt meta għajt naħdem. Igwadan meta llum lum jajdu li, fimni, għajdek, il-fat l ħseb kruċiali ju li aħna, kenna l-ġenituri tagħna ma jaħdmux. Intom, ħafna mill-prob jenni hu minni bit-tfal tat tifel It-tfal tat tifel meta kellu t-tfal u jem sena u t-letxur bejnietom, l-unika għannu li ma jaħdimx kien ir raġel tiegħi. Lakili u raġel li niftakar jina nibżahafna mill babies please, fil-sens, mux minn tijaj, imma kont nibżha nħuħsi, bom naħseb kiku kont id-dar. All right, għax ma jkunu xtijaj, għasab u kol. Kiku kont id-dar, kont nibżha. U jinkont najdlu massi, vintħatiħu responsabilta ta' żewġ t waħda ta' sena u nofs, u l-ohra ta' tletxur. Ġifiri, il-raġel tijak. Iva, jaff, juħsi il Iva, kien l-unika ħagġa li meta kena tal-ewel waħda l-Lemili, li l-mimmi ta' jnejna, Emili meta kena l-Lemili, kienet ġibom, jow Alexia, jow Niki, kienu ġibu għomanna, għalix kien jihendi li kien jihendi sew. Meta kienu t-nejn, peress jahna n f'dar, u għandhom flet tal-Urapjan kien <ion up. sonern> imurru. Allora ek, kienu jkunu fl-ambjent tagħhom, jekk kienet tod l-Remili kien ikollha l-ġugarelli tagħha u hekk. Imma ħaħsibu. U għet nibqa skantata għalix il il-ġurnata għajdu l għedina l-fejet t nistagġe għalix naf li l-lum il-ġurnata u ħafna dediz u missirijiet li li għafu jihdu xsib li t daqs l-om. Imma l-eta taqom ħanerġan il-referi Dik kienet diffiċli ħafna li sib raġel li jaf jħossi bitfal. Ma t'in konna jgħu, imman t'in b'serieta. Kważi. issa n'irranġa jgħin. Jek laħħa, xin kunu provajna. Pero, u l-lum il-rabta li għandhom, il-bond li għandhom mal-massifina, ġifiri huwa għaxa li ma nafx, ma nafx li ja. U ma nannu, nannu għalli. Għax it-tfal jġdu, jġorbu kollox, ġifir jara, u għekanna messaċiħor, Sonja. Li dawk li għedin jisimawna, l-irġil forsi nannit, ma jgħatawx album, muċa xuma. Irġil jazbul ma jistawx jgħatu najnuna taħħom l-irġil. Fil-fatijiet, Aleksja kienet illuma u l-medzi għandek, per eżempju, biex jġorbu xorta breast milk kienet t-tjom, per eżempju, kienet t l-ħalib, tamil u l-ġol. Xismu botti li jgħam jirranġaw, u ma kienu jirranġaw, jimma ma konx jiranġaw, jgħi tannin naħdem. U għetni l-ek nibza, babies, babies nibza ġifiri, imma u għalla birku, għatma għata għalbu. Sonja, minn demkont kont mara avvanzata fil-bek, kif tejt, moderna, avvanzata f żmin mux fil-etata. kont mara moderna b'moħħ liberali kważi nasal ngħid. Min kien dan kollu, għax per eżempju laqt titni ħafna kif semmejt fil-bidu li għax tkun tkun nisa miż-żewġin kien ikollhom jiqfu jaħdmu fir woli ta' parastatali mhux sejra. Min kien dan kollu, kif irnexxielek tibblendi għal kelma t insib il-kelma ektar eżatt fir-radju tal-Knisja, ġifieri konta, xejn, mara liberali, mara attiva, mara moderna. U għazilt li titħol ix-xandar ġo radio tal-Knisja li, li naħseb kellu ftit limitazzjonijiet dak iż-żmien. -ja le li, ta' em, li kellek l-ewwel minn dejjem kont inħobb il-Knisja u dejjem konna u d-dis, li u ek. ċifiri, minn dak il ta' tar religjon kienet tal-qalb il-Knisja. E, li kollok u kultant ikunem ċertu jinnaf, l-lum nista najda, dak iżmim ma konċ najda. Per eżempju, meta kienaw l kustjoni ta' divorzju, per mm -hmm. eżempju, jina kont najt, isma, jina jek jinċerta li jien, e, allura, jien fil fil ma nemminx fil-divorzju, għallura jen jien, għax nemmen fil-knisja, għax nemmen fil-reġjon, mela jien il-divorzju mux għalija. Mm -hmm. Pero fil-istess waqt, jien min jien biex n ħattijħor Iriċi <mimus> id-divorzja jew le. Jien min jien biex niddeċidi għal ħadd ieħor x'jaħseb x'jaħseb hawnhekk għax jien assolutament per l-abort ma naqbilx miegħu. <mimus> assolutament. <mimus> eh, però ma nistax niġġudika l ieħor, però meta konna nkunu qed nagħmlu programm, jien għamel programmi fuq l-IVF, fuq id-divorzju, fuq l-abort, ġifri tista' tgħid kwalunkwa suġġett ittakilja għajnieh. I made sure li meta għatim program l-opinjoni ti għaj tibqa warajja. U tibqa warajja mux għax niddeja nurija, mux għax jien jem anchor person, kien ikolli li nis mizzewċ bl differenti, pero kont namel metz li, ovvijament, jiena għatnaħdem, naħdem, jiena edha fi klab, għajni du Ħudu bħala klab. U dal-klab għandu regolamenti, int ma tistax taqbess l regolamenti U tej ismajina ma nemmix Tana, jew inkella nemmen fil-knisa fej rritjen, jew fej naqbel maħħabis, għallur inti t-tara li tkun bilanċat, Li tkun ma tidħolx polemiċi naħseb li dik waħda mill-affarijiet li jinkuntenta biha li laqat tħalt f f'programmi fejn fejt tidħol politika, la fejt idħol religjon, fejt tidħol is-suġġetti. U allura naħseb li eħe, sibt il-bilanċ tajjeb: Għal dejjem ma raft li inti qiegħda tirrappreżenta eżatt stazzjon wara xġifieri aħna hawnhekk orrajt jiena nagħmel programm fil-kapaċità personali tiegħi imma edan il-reprezenta stazzjonu u dittaha u dittaha partikolari, allora irrit nimxu ekku, għandek il-regolamenti u tittimxi maħu ekku, ekku, Sonja għammurru għallaħar waqfa qasira ta' reklami kif niġu l din b'din id-diskussjoni mill-aktar interessanti fil-imkien ma' Sonja Yang. ibqaw ma'na. Lura l-waqt il-program minn nisa l-ħar parti tal-program mill-lum fl-imkien mi l-Sonja Young fejna din nitkellmu mudwar il-karriera ta' Sonja minn fejn bdiet propju għawnek u kol fuq l-istazzjon RTK għabel RTK l-lum il-ġurnata RTK 103. Ehm, u għedin insiru nafu għad għaxejn iktar mill-qrib. Qabel ma' nkomplu bl-intervista tal-lum, nishtin fakkarkom fil-pagġni ta' fil tana ta' Facebook kif ukoll Instagram, fejn emmek tistaw titħlu s-segwuna dak kollu li kun ija tiġim grazzi għattim ta' social media ta' RTK103 minn ġima minn juma l-liħor. Kif u koll minn fl spotify fuq l-istazzjon il channel li tistaw s-sibu emmek RTK103 u s-segwu l-programmi kolla li jkunu edin jiġu trasmetti emmek u koll. Sonja. RTK 103 inti l haqt parti minnu, il lum il-ġurnata u periodu fej kien arti biss fi zmin tijak Kien hem periodu 103 u issa dawn reġaw iż-żoġu fl-imkien. ċtaħseb ek minn din, xini l-opinjoni tijak? Naqra mistoqsija sensittiva. Eħe, ħanna naħseb li biex inkunu nesta, arti kien wasal biex forsi jagħmel rebranding. Mm -hmm. Pero Però naħseb li rebranding sar malajr wisq. Kien mm -hmm. E, idea li l-RTK kellu ninsanzjani mm -hmm. di jien ma konx naqbel meħ. U għetinsaqsik tajjeb li namel, namel dil-kjarifikazzjoni, -kjar għetinsaqsik din il-mistoqsija li xinti bdejt l-RTK, b'kont mm -hmm. parti mill-bidu. Allura nisħalek li tafu l-RTK bis forsi ħassajtu għadifiċ li li tħol elementi jħor u et il-vuċi ta' dawkir? fil-fat jina jina bdejt ta' 35 u il-karriera tija jina bdejt ta' tart fi xandin. Pero dak' izmin għatma ninsajin ta' 35 xie għax xie 15 sena għara. ċemplit li wahda, kella xie problema rrida xie għajnuna, jien please note, l ewwel għet l għal-jom, u ma kienxie kolli persona għad nisallum anka fi xandir, li ikollom bżon xi ħaġa u niprofa naqdijom, mill jinnejt daku għaddu vertana li inxandru, li jek xaħat staqsik xaħġa, ħagġa, għandu diffikulta fuq dak li għettajt, you have to follow it all the way. Ekku. Ima dika apparti. Issa, din għalt li, għalt li ħana li konti bħet niddiskuti xie suġġet, di kella difikulta, u għalt li, jien it-tifla għaj? rajt il-pregnancy ma'kom, kibret ma'kom, u l-lum, il-suġġet li bdejna niddiskutu li laqat il-semija li xtaqet lajnuna men għandi fuqa, għal saġi fil biex nġibila xie kun tatti uħra, illu Il-tifla literalment jien kabbar ta' ma'kom u bil-pariri ta'kom ta'na, mux għaj, tal missidna ta'na, ġifri daq ikun importanti il-semmih, da' ikun importanti il-prezentatur li ikunem ċertu interazzjoni bejnietom. U diskussjoni li l nis eħes, naħseb li xaħġa. jina najt li meta' konna dil idea tal-anzjani, mm -hmm. ma kienu xieqblu maħħa, jiena forsi najt li ma kienu xda sekk anzjani li tajt, all right, kienu konna ta' 60-65, forsi kienu ħafna. Mm -hmm. mm -hmm. Pero inti għandek element ta' kellna element tanis dak da' li kielu ta' 40 sena, okay. 45 sena, l ewwel net kiku ma mmorru għal xejn, insa il-knisja. Kiku ma morru għal xejn, pero jimmorru millat ta' reklami, dawn il-persuni għeddi biġġeja. Kien laqwa li setaw jieġbdu nis lejom, għeddi għalix. Għax inti ta' 40 sena tibda tuħurruħ, fis sens inti mod bdejt tħal tal-ċertu impenji, tħal tal-ċertu spejjes. Ta' 40-45 sena, tibda' jisik tar millat ta' reklami u koll kienem vantaċ. Pero dawn id-deċidew li ridu morru fl ħar ridu iktar u tsa zazua. U tsa zazua jien fil-fema għaj ma diċ smar r-radio kif kien nisimawħ qabel il-mara tad dar dar bil-radio miċawl, jien waħda minnum, per eżempju, għafna drabi nsegwi on demand. U naħseb li kienet ma nafx minnix l-esperta, imma nħoss li kienet maġla wisq il-kambjament jew il-qalba minn dak li kien antik jew ġili smajta u weġġatni skadut għal dak li kien modern. fil fatna naħseb daku s il-ġurnata ta' RTK 103. għal l-żoċ elementi. fil imkien ġiviri, l elementi, reġanna d-diskussjoni, reġanna il-ħin tal-mużika il-programmi forsi min ma jriċi smaħom dak il-ħin kif għet iġu trasmetti fuq il-radio, em li Spotify, li tajġ kem fortunatamente il-nis ifitċuħ li Spotify, għalix tista tkun issu u terġa tisma l-podcast tinsa li dak il-xandar pala program fuq il-radio. Rifiri naħseb li din il bidla zaħġa. Per esempio, il-respons tal-axħar sena program li għamilt of senar. Meta kont kienu għaluli li biex namel internet live streaming u konna namlu il-radio jien kena difikulta per eżempju dejt nispiegħalek għabel program biex iżewwe ċittejn fl-imkien, specialment f'ċertu ċirkostanzi, xinti mod qegħdin nitkellmu jina wint Imma jekk jiena għandi travel agency, per eżempju, li qed turi filmat u jiena qed nitkellem dwar il-filmat, mod qed nitkellem għal live streaming għax min qed mill-live streaming jista jsegwi l-filmat. U motet t-tmur għal-radju. Ekku. Għallura naħseb li dak iż-żmien kien għadu. Il-qalba kienet taf. Ma l-avvanzi ta' zmin, jajnu kukol. Sonja, l tit minuti tal-program tal-lum, f-tit minuti fadlin najsu, għaxar minuti. Illum il-ġurnata irtirata imma xorta wahda għadek attiva immens fis soċjetà fil dak is sabiħ il tarak għadek għadni nara l-istess mara li li nafi jena naf dak disa s naħseb madwar xie madwar disa s Ek fil-ħajja tijak forsi xie messaċa għal għannis li huma tamparek lu forsi palissa jaddun minn daċħin zmin ta' ta' loneliness. Ek xtax parir ta' biex inkun onesta, meta arti rajt, peres li rti rajt ta' 61, mux ta' 63. Ok, ftit. Okay. Allura ma' sajx naħdem għal-sentej, għal-iex l-pensjoni, l-ewel sentej, ma' t-sax naħdem l-pensjoni ta' 61. U, u int fajt ġismi, ġismi uh, fit-tajċi. All right, um, illaħu għal tajċi Iva. Ġifir nisbjega għanna x-naħseb ħafna nisma x iktar jisu martial art ta' imma right. tajba ħafna nis ta' ċertu li meta inti fl-anzjanità tibda forsi t-tlefnaqra l-bilanċ. U ma' hija dixxiplina bħal pilati u kollox. Konna niltaqgħu. Jiena ovvjament ta' ta' zatat li jiena xekk jgħidu da. Ta' zatat li bdejna norganizzaw, ħarġiet, barra l-lezzjonijiet, U vera ħad gost, konnuħu ħafna, u ma tfaqqet il-Covid. Allura, ma kellix ċans biex najtek dawk il-sentej li ma stajċ naħdem nimmissija il-xandir. Meta faqqat il-Covid, xorta kont namel il classes għax il instructor ta' AJN Adrian, għaksisa, minna kinsellimlu, kien sellimlu, online. U jina kont immur klasi tal-active aging li minna għunek s is semmija fitxu għom da un-opportunitajiet, għalix tiskanta kem jatuk. Jiena, per eżempju, passatempi ma kelli għat, għalix ma kelli xin għal-passatemp. il passatem ti għaj kien xandir u kien xoli. U um, l-active aging joffru ħafna, anka pilati, xċer pilati, zal minn ma jistax uqt mal-art. Iġifiri, għandek bizibilju ta' opportunitajiet, għandek l-Universita ta' t

sena għamil bi għan nifsi, bdax, għax un bat Francesca, ċertu skills jitilquk. Iva. ċertu terminoloġija, per eżempju ta' radio, titilqek. As much as li jinkont għajt attiva, xorta kont jinkun ħafna għahdi d dar ħafna. Fim? U ġitni din l-opportunita' mbad biex nerġan tħol fi xandir, t l-ewel program li għamilt nirtot, literalment, għallura għall ewwel programma, għazil zewċ biex nkun sokkonda. Is-sara jinti dik kienet naturali. Imma jinsa jkun li tħossok ek għalix sforz kem jinti dedikata u perfezjonista, għallura dejjem bżaj. il li tkun tajt. Il-fat li tkun tajt. Eħe, loġet jek titil ek jitilek. Ġifiri trit t-taħdem. Ma' mbatt kif teġa tibda t-tihna ħajja, mal-lowa, l-uvera. Ma' mbatt ħarġu l-applications għal kazin sitt le, xi tliet sinin kont mort qabel covid mort nara ħal muxi u din kienet pantomima li kienu għamlu dawn il- ma nafx kien jismu dak iż kienu kollha membri 60 plus u kienet id-deriġiet din il-play Josette Ċappara u niftakaret jekk kunem xi ħaġa jekk U ħarġu din kazin 60 plus, rajta kombinazzjoni minn teatru Malta fil-Facebook, u battu u niftakar jiena għandi kollox il-radju jaznek ftit biex nitgħallem xi ħaġa bla U da ridna nagħmlu monologu għal di l-audition biex immorru biex nisru għal dal-każin 60 plus għax drama classes. U mort jien għamil dal monologu fu xaħat li kien uh, kien nisu kien imur insomma jieġbor u jiltaqa. Għara, għara, kif għazil, din u għu diskussjoni għara, kif għazil. darba meta għara, l għara, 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 Imma u ħadna gost, imma etnajdek. L-għunet, orrejt, t-tħol taħt il-blata. Għax ma taħx. Għax u ma naf il-ħat. Ġifiri, minn kejja, jimma bitqila l kulħat t-inkellimu, xorta tħaldem bi taħt il-blata l-ewel sena, imma tant konna neħdu għost. L-ewel net miex drama, bis, apart li nħob il-palk. Apart li nħob il-drama, apart li ma kelli zmin biex nizviluppa forsi dak li kontu nħob namel fejtħol teatru, fejtħol palk. Jien mux edajem biex nsir xie għatriċi ma' ekk. biex nħu pjaċir. Mela, number one, id-drama classes, per eżempju, skills o dot li jinti għanka fl-anzjani ta' jajnuk. Per eżempju, il-memoria. Il-fat li jinti tibqa flessibli, il-fat li jinti tibqa fokust, għax jinti meta għed t-tallem play, meta għed t lines meta għed sistenna dak li s-sejkur il-kjuti għak biex inti t-kompli, dawnu ma kolla għodot li iktar ma t-gber, iktar jit il-qob. U u jkolla ma U etnejlek, u ħadna s-sena l-għorra sem fi plej kienet zaħira. U d-sena daħħatna r-għanis, għalix għamilna l-plej Ara kem ma naqtax qalbi. Is-sena, sena l-ohra jina kont l-ewel sena li jamlu u l-sħabi li kienu fl-ewel sena telaw advanced. Jien wara li bteċ kem ktib tu petitions biex na minn li teatru Malta jirġaw jatu jina l opportunità Indu li daw il-klassijiet tal-advanced se jisiru fil-ħodu. Mela l-option ti għaj kienet ħabba l-programmi, ma sajċ tamilaw mela l-option ti għaj, jew ċedi, jew jibqa Peter biex nċajta, jibtilo. U jina t-tisma, għax kifetlek, jina biex nħu għost. Mux biex, għarrajt nħu għost nitgħallem me ma fl for fun. U għet mela nibqa repeater, ta' unni l-opportunita li nibqa Peter. Erġajt l ewwel darba li tħal, ta' ovjament sħabi kolla kienu fil-klassi tal-advanced. U tħallt l-ewel darba nħarres la' u nħarres l minn sejkunem.

ta' żewġ tal-advanced tu għahna tal-lajna zewċ kumidi differenti, in-between kienem naqra entertainment u koll, fit-teatru ta' San Vincenzo de Paul, jien kont, il play kienet ta' ċekov li kienet għallura naqra ħelwa, imma peru naqra forsi diffiċli u koll. U jien kont il-kittib. Allora, ħatma ma rafni ovvjament, għalix, metta najdlek li marfuni bil makeup bil-kostum. Bil ma kelli xej għanzi, makeup up kelli ftit li xej, ma ċekov per kien jiex forsi naqra biex jikteb, kien persuna li jiex fċertu, jek nistaw nsejhu la, għazla tijaw. Allora, kont pkow ċek taf xtaf, bil-beritta m'nefsa fija, bil-nuċċali kont ta' dawk izminijiet tal lejt. 1800s. U għetni deħ, ħatma rafni, minn li tibli zawġċiħ bibtijaj personalitajiet marrufin ħafna, mortin kellimum, għallu li, hey, all right, kif inti jattlam, all right, thank you, għallu li, edha teatru malta, edha t li, jattlom studenta, għallu li minn kont, ġifiri, daw, baqqa s-indunaw, jissa jena kont li kollu blis-spotlight fuq, ġifiri, n-mutettija. Imma, tantħad għost li mort id-dar li għassajt norqod bladrenalina ġifiri tal-pjeċir. U għonek għadhom ta' ta' xalbek. Ġifiri li nikbru fil-ħajja, xorta wahda għanna bżon li nżomu dak l-element zazuh jew ġili ta' tfalħa ta' ċkunija fina li xitina, kifet naraw fiq soni. Iktar importanti għanzi li s li jek kinti dak il-volja għamil kuraċ

Allura niprovaw ma nħallu xu ċertu ikel, ninżlu kollox, allura nipreparaw l-ikel kollox jina mar-raġel u mbat il-familja kolla ninżlu għanda. Mal-kerer, ovjament teħi Allora jkun xina għarik tal-impenja imma minn minn għatax għalbi. Sakem nipjana, etnajdilom bis, nipjana,